Fil-kampanja niltaqgħu ma' numru kbir ta' pjanti. Minħabba li jikbru weħedhom u m'għandhomx bżonn min jieħu ħsiebhom, insejħulhom pjanti selvaġġi. F'Malta għandna madwar 1000 speċi differenti ta' pjanti. Dan hu numru pjuttost kbir speċjalment meta tqis li pajjiżna hu żgħir ħafna. Imma qatt tgħaddilek minn moħħok għal l-pjanti huma differenti minn xulxin? X'in ir-raġuni li fil-kampanja nsibu pjanti differenti u mhux speċi waħda li tikber kullimkien? Hemm ħafna tweġibiet għal din il-mistoqsija, imma fil-każ ta' Malta ir-raġuni ewlenija hi li fil-kampanja nsibu ħabitati differenti. Niltaqgħu ngħidu aħna max-xari li mad-daqqatajn taħsbu nieqes mill-ħajja. Hemm il-widien minn fejn wara kull maltempata jgħaddi ħafna ilma tax-xita. Insemmu wkoll l-imsaġar, ewlieni fosthom il-buskett, u l-irdumijiet u s-sisin li jagħtu għal fuq il-baħar. F'xi wħud minn dal-ħabitati insibu ammont tajjeb ta' ħamrija, filwaqt li f'oħrajn il-ħamrija tkun nieqsa ħafna. Hemm ħabitati imkennin mir-riħ u hemm oħrajn esposti għar-riħ li f'pajjiżna jonfoħ f'ħafna ġranet matul is-sena. Hemm imbagħad ħabitati li meta tinżel ix-xita l-art tibqa' mxarba għal ħafna żmien. F'ħabitati oħra l-art mal-art terġa' tinxef u tixxotta. U minħabba dawn il-varjazzjonijiet li żviluppaw pjanti differenti, fi kliem ieħor, il-pjanti adattaw lilhom infushom sabiex jikbru f'kondizzjonijiet differenti. U biex pjanta tadatta għal dawn il-kondizzjonijiet, trid ftit jew wisq tibdel il-forma tagħha. Hawnhekk qegħdin f'xatt il-baħar, habitat li joffri sfidi kbar biex il-pjanti jikbru fih. L-art jimilħa għaliex meta r-riħ jonfoħ qawwi, itella l-mewġ fuq il-blat u jħalli depożiti ta' melħ warajh. Ħamrija m'hawnx, u r-riħ jonfoħ kważi s-sena kollha. Meta tinżel ix-xita, l-ilma ma jidħolx fil-blat, ixarrab il-wiċċ li malajr jerġa' jinxef. Huma kondizzjonijiet mill-aktar ħorox, imma ftit il-bogħod mill-mewġ tal-baħar jitfaċċaw l-ewwel pjanti tal-art. Waħda minnhom ix-xorbett. Tikber baxxa mal-art biex tevita kemm jista' jkun ir-riħ. Il-weraq jixbaħ lil swaba żgħar. Meta tinżel ix-xita, tixrob kemm tiflaħ u taħżen l-ilma żejjed fil-weraq tagħha biex iservija għal żmien tan-nixfa. Viċin ix-xorbett tikber ukoll l-almeridja tal-blat li wkoll iżżomm baxxa mal-art biex tevita r-riħ. Iżda l-almeridja ma taħżinx ilma fil-weraq. Minflok tixrob l-ilma mielaħ u tarmi l-melħ minn ġol weraq biex l-ilma li tkun xorbot jiġi ħelu. Qegħdin issa fix-xari. Dan il-ħabitat jiġbaħ lil xatt il-baħar għax bħalu magħmul mill-blat, imma fil-ħofor hawn xi ftit tal-ħamrija. U peress li m'għadniex viċin il-baħar, l-art ma fihiex melħ. Iżda dom jeżistu l-problemi tan-nixfa, peress li l-blat ftit li xejn jixrob ilma, u l-ftit ilma li jixrob il-wiċċ malajr inixfuh ir-riħ u x-xemx qawwija. Imma l-pjanti li jikbru fix-xari huma adattati għal dawn il-kondizzjonijiet. Is-satar hija pjanta tipika tax-xari. Ma tolix il fuq, imma tikber f'forma ta' ballun baxxa mal-art biex ir-riħ ma jaħkimix. U tikber folta biex tkompli tnaqqas l-impatt tar-riħ u r-raġġi tax-xemx. Barra minn dan, għandha weraq qiebes u rqiq biex l-ilma li jkun hemm ġo fih ma jevaporax. U hemm ħaġa oħra wkoll. Il-weraq għandu rieħa tfuħ li tiġi miż-żejt li hemm ġo fih. Dan iż-żejt jkompli jnaqqas mill-evaporazzjoni. U b'dawn l-adattamenti, is-satar jibqa' ħajtu lis-sajf u wara l-ewwel xita jkompli jikber u jħaddar. Mill-beraħ tax-xari immorru għall-kent tal-imsaġar.
Is-siġar iżommu l-arja friska u d-dell jgħin biex l-art ma tinxifx. F'dan il-habitat il-pjanti ta' taħt is-siġar għandhom kundizzjonijiet aktar tajbin biex jikbru. Imma jekk il-frijaj tas-siġar joħolqu d-dell li jżomm l-arja friska u l-art iktar umda, fl-istess ħin jagħtu d-dawl tax-xemx li hu tant meħtieġ biex il-pjanti jipproduċu l-ikel tagħhom. Imma n-natura għandha soluzzjoni għal kollox. Il-pjanti li jikbru fid-dell bħal ħannewija li qiegħda tikber mal-ġnub tal-mogħdija ikollhom weraq kbir biex jaqbdu kemm jista' jkun dawl għal produzzjoni tal-ikel. L-aħdar tagħhom ikun aktar skur minn ta' pjanti oħra u dan ukoll jgħin lil-weraq biex jaqbad aktar dawl. Il-garni ippjanta oħra b'weraq kbir li tikber fid-dell. Kif għedna, werqa kbira tuża d-dawl b'aktar effiċjenza. Imma għandha l-iżvantaġġ li f'xita qawwija tista' titqatta bit-toqol tal-ilma li jinġabar fuqha. Imma dan ma jiġrix għaliex il-werqa tal-garni għandha forma ta' vleġġa li tispiċċa maqsuma min-naħa ta' wara. B'hekk l-ilma jiżżersaq lejn in-nofs fi speċi ta' gandott u jaqa' minn fuq il-werqa mill-qasma ta' wara. Dawn huma biss ftit eżempji ta' adattamenti fil-pjanti. Hemm ħafna aktar x'tista' tiskopri. Oħroġ fil-kampanja u iqaf osserva. Saqsi lilek innifsek għaliex dil-pjanta għandha x-xewk jew għaliex dis-siġra għandha l-weraq abjad minn taħt. Imbagħad fittex it-tweġibiet fil-kotba jew fuq l-internet u kompli idħol fid-dinja affaxxinanti tan-natura.